Grazzi ħafna Edward, jina minn għawek għan imċinnaħa l-oħra tal-istudio fejn għawek. Għandi miegħi l-Kane Side li aħna mizmin għalli uħar nkuna din nintaqaw hemmhekk fejn nkuna din nitkellmu naqra fuq situazzjonijiet, ħanejdu hekk situazzjonijiet reali li nintaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum, però qabel ma nitlu anke fuq is-suġġett tal-lum, l-ewnet kif inti kien. Ninsab tajjeb Brian, nsellem lilek, lit-tim kollu wara niskata, Camera Persons, Lawrence u speċjalment lit-telespettaturi kollha li jkun qegħdin insegwu. Ekku, jiena nawguralek ukoll anke happy anniversary wkoll x'inha insegwu li xulxin fuq il-paġna ta' Facebook u rajt li reċentament ukoll anke ċċelebrajtu is-sitt sena kemm nisejżwa qed tara kemm għandi memorja sew. Is-sitt sena, iż-żmien jgħaddi, il-relazzjoni kollha ups and downs kif jgħidu, imma sodisfazzjonijiet huma kbar. Ekku. Mela, Kane, ħankun għadin nitkellmu semmejt il-kopju, propju f'din ir-rokna tal-lum, ħankun għadin nitkellmu fuq situazzjoni ta' kopja. Tajjeb situazzjoni ta' kopja illi di kitbitilna mara li żewġa skoprit li millux daqshekk li bdiet bħala delizzju l-ħaġa. Tajjeb, ġifieri da kellu d-delizzju tal-lob li sakemm ikun delizzju mebda problema assolutament, però il-problema tkun meta minn delizzju jispiċċa jiġi vizzju. Issa, jiena nista' nifhem ukoll anke lil din is-sinjura, ovvjament aħna dan nitkellmu b'mod inġenerali. Tajjeb, jiġifieri dan bħalma mara tixtieq parir ta' kif għandha din is-sitwazzjoni ma' żewġa. Hemm ukoll sitwazzjonijiet oħra fejn il-raġel huwa l-vittma, tajjeb, però f'dan il-każ din il-mara talbitna li intu naqra idejat ta' persuna x'għandha x'tagħmel. Din ovvjament qegħdin nitkellmu koppja, tajjeb, jiġifieri tipprova kemm jista' jkun tajnu mill-aħjar li tista', tajjeb, ċirkustanzi fejn dittu ukoll anke taffettwa lill-familja. Issa, di talbitna biex kif tista' tkun anke tal-ewwel għajnuna wkoll anke għal-żewġa. Iva, hija realtà, ejja nibdew minn hemmhekk li persuna tinduna b'xi mod jew ieħor li il-maħbuba tkun għaddejja mill-logħob tal-azzart eċċessiv hija sitwazzjoni li ġġor magħha sfidi kbar. Sfidi kbar għaliex il-persuna tibda tara l-gideb, tibda tara persuna li qudiema tibda tgħid ma tkunx tafa, għaliex il-persuna tkun waslet semmek. Allura importanti ħafna li l-ewwel ħaġa hi li nindunaw li mhux il-persuna vvizzjata biss għandha bżonn is-sostenn, is-support. Imma anke il-persuni tal-madwar. Dik l-ewwel ħaġa. Issa rridu nirrikonoxxu li hija sitwazzjoni ta' sfida u mhux faċli li xi kultant persuni jitkellmu minn barra għaliex inti trid tħoss l-uġieħ titħoss il-persuna minn xiex tkun għaddejja minn ħafna ħsibijiet, minn uġieħ finanzjarju wkoll. Imma kif qed ngħid anke il-persuni tal-madwar b'mod speċjali għandhom bżonn is-support tagħhom. X'tista' tagħmel il-persuna? L-ewwel ħaġa li f'dan il-każ din il-mara, il-partner għandha bżonn iżomm f'moħħha li isma' tajjeb li dik il-persuna li vvizzjat inkomplu norbtuha ma' qalbna kif kienet qabel. Ma niġġudikawx, ma nippuntaw swaba, ma nikkritikawx. Għaliex għax xi kultant dan l-aġir jista' jwassal għal aktar gideb, Brian, għal aktar sens ta' falliment. Persuna jista' jaqa' faċilment f'depressjoni.
jista' jkun hemm Jew anka sansitra anka vizzijiet oħra. proset, dik l-issue tal-cross addictions, jew inkella anke ma rridux naslu semmek ħsibijiet ta' anke suwiċidju. Jiġifieri iċ-ċirkostanza fiha l-isfidi. Ma rridux inkomplu nkissru lill-persuna imma il-persuna viċin tal-vizzjat trid toħloq ċertu boundaries, Brian. Boundaries finanzjarji tittilqa għal ċertu talb ta' flus, ta' għajnuna monetarja, trid tipproteġi lilha infisha u jekk hemm it-tfal involuti finanzjarjament ukoll, jiġifieri anke kważi jekk ikollha bżonn il-persuna tal-madwar tfittex daqsxejn għajnuna ta' counseling, ta' therapy. Jiġifieri dan kollu huwa importanti. Nippuxjaw kemm jista' jkun lill-vizzjat biex jibda jattendi Brian why not ċertu attivitajiet li joffru alternattiva għal vizzju jekk il-persuna qatta ħafna ħin jilab b'mod eċċessiv, irridu ndaħlu ċertu attivitajiet li l-vizzjat ineħħi l-lob tal-azzard minn moħħu se jekk mhux alternattivi sportivi, artistiċi, mużikali, kulturali. Irridu inkunu ta' support, Brian, kemm jista' jkun. Dawn huma kollha tips. Hemm affarijiet oħra kien fejn inti tibda tara wkoll anke x'wassal dik il-persuna li qed taqatta iktar ħin jagħmel din l-attività. Għaliex forsi naf kif jgħidu l-Ingliżi, forsi escapism għalih, forsi issues oħra fil-familja, issues oħra fil-familja li qed jaħrab minn dawn is-sitwazzjonijiet, ovvjament m'aħniex qegħdin ngħidu li huwa sew, assolutament. Tajjeb, però ara kemm ma tridx toqgħod attent. Iva, kemm jista' jkun first and foremost irridu nżommu f'moħħna wkoll li hemm bżonn is-support professjonali. Ġifieri rridu ngħinu lill-vizzjat, lill-maħbub tagħna, lill-maħbuba tagħna biex tfittex is-support professjonali. Issa jekk hux counseling, jekk hux psychologist, jekk hux psychiatrist, jekk hemm bżonn, jekk hux gruppi ta' support bħal Gamblers Anonymous, Gemanon, eccetera, eccetera. Ġifieri is-support qiegħed hemm. Irridu nissapportjaw lill-persuna anke billi nassistu Brian fil-teħid ta' appuntamenti. Jew inkella anke nkunu jekk nistgħu fiżikament preżenti anke waqt ċertu sessjonijiet ta' terapija. Irridu nżommu f'moħħna wkoll Brian li rridu nżommu l-paċenzja. Irridu nkunu paċenzjużi. Il-triq tal-irkupru dejjem ngħidha hija triq twila u hija triq ukoll mimlija sfidi. Jiġifieri il-persuna tal-madwar hawnhekk anke nirrikorri għat-tfal, jiġifieri jkun hemm it-tfal involuti, irridu nkunu paċenzjużi. Relapse tiġri wkoll, jiġifieri persuna tkun għaddejja tajjeb Brian u jiġri xi ħaġa, jiġri xi inkwit fil-familja, xi inkwit fuq ix-xogħol u l-persuna terġa' taqa' għal ċertu attivitajiet li jġibulha ċertu problematiċi. Importanti Brian fl-aħħar nett li rridu nifhmu li l-vizzjat irrid jerfa' ir-responsabilità fl-aħħar tal-ġurnata kemm tal-aġir tiegħu u kemm tal-irkupru tiegħu. Il-persuni tal-madwar li jistgħu jagħmlu huma jipprovdu dak is-support. Huwa l-vizzjat li jrid ixammar il-kmiem, Brian, jagħmel kuraġġ miegħu innifsu, jien dejjem nirrepeti hawnhekk li kulħadd huwa bniedem tad-demm u l-laħam. U kulħadd isib ostakli fil-ħajja, hawn min isib ostakli żgħar, hawn min isib ostakli kbar. Hawn min kif jgħidu għandu domna u hawn min għandu salib. Jiġifieri kulħadd uman, kulħadd jaqa' għal ċertu diffikultajiet, imma iva l-istejjer ta' suċċess qegħdin hemmhekk u dejjem nirrepetu u nibqa' nirrepeti id-dawl fl-aħħar tal-mina dejjem qiegħed.
Intom ukoll anke bħala fondazzjoni l-op responsabbli intajtu ma' ħafna każijiet Yes. li kienu ta' suċċess, li kontu hemmhekk anke ta' għajnuna, però din ukoll kif anke bdejna fil-bidu di bdiet bħala xi ħaġa li bħala delizzju, tajjeb. Persun li forsi qed isegwina bħalissa, li forsi hu minn għalih jew nkella minn għaliha li huwa ġast delizzju għalissa. X'huma forsi dawk l-affarijiet li għandu jaħsibha darbtejn, għax ma naħsibx li m'għadniex fi stadju issa ta' delizzju, li sar vizzju. Ara, importanti immens li meta l-attività tkun ta' delizzju, kif qed tgħid tajjeb ħafna inti, for entertainment, biex nissoċjalizzaw, hemmhekk il-persuna jżomm responsabbli. X'jiġifieri responsabilità? M'hemm xejn ta' barra minn hawn Brian, irridu nżommu kontroll fil-ħin u fil-flus li aħna nonfqu. Irrid ikun hemm budget u jrid ikun hemm a plan. Irridu nippjanaw. Issa, meta l-persuna taqbeż dawk il-limiti kollha, taqbeż dak it-time management u l-money management li tagħmel magħha nnifisha. U tibda tiżgarra fil-ħin, fil-flus, tibda tinsa il-familja, tibda tinsa it-tfal. Hemmhekk il-persuna jibda b'mod eċċessiv jaqa' għal-kompulsività, jaqa' għal-patoloġija li l-persuna titfa' l-attività l-ewwel qabel kollox f'ħajjitha. Hemmhekk isir żball kbir għaliex għax meta inti tkun qed tilgħab b'mod eċċessiv, ir-responsabilità tmajna. Kważi l-qas biss tibqa' teżisti. Jiġifieri, meta nkunu qegħdin għaddejjin tajjeb biex niftiehmu fl-attività, forsi ikollna dik ir-rebħa żgħira, forsi nkunu qegħdin immorru hemm forsi f'xi każino ġas biex nissoċjalizzaw. Importanti immens li nżommu lilna infusna in check. Jiġifieri responsabbli. Kultant kien qasbis tkun taf li spiċċajt fiha din is-sitwazzjoni, qabel inti tkun inti forsi minn għalik li dan għadu biss delizzju, mentri fil-verità huwa qasar ħafna iktar minn delizzju. Ġifieri xirrid ngħid huma affarijiet dawn l-affarijiet għalhekk qegħdin, eżatt, aħna għalhekk qegħdin anke nirrepetuhom dawn l-affarijiet għax kultant nispiċċaw f'din is-sitwazzjoni mingħajr ma nkunu nafu li qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Yes, persuna b'dik il-ħolma ta' dik il-famuża rebħa kbira kapaċi iva jaljena lilu nnifsu, jinqata' għalih ġifieri jitlef l-attenzjoni fuq il-post tax-xogħol, jinqata' minn ċertu relazzjonijiet soċjali, mill-ħbieb tiegħu, mill-familja tiegħu stess, jippreferi jonfoq fil-lob tal-azzard milli jixtri l-affarijiet essenzjali għal uliedu. Iva, daw kollu huma realtajiet, realtà tal-gideb. Per eżempju, self-denial li twassal għal-gideb li xi kultant twassal ukoll kif għedna fil-bidu tal-intervist tal-cross addiction. Jiġifieri is-support huwa imperattiv, il-komunikazzjoni importanti wkoll li nżommu l-paċenzja. Nerġa' ngħid mhux ma jfissirx li persuna eskluda lilu nnifsu minn ħwienet tal-lob, każinos, eċċetera, u beda l-proċess ta' rkupru mhux se jwassal ċertu sitwazzjonijiet ta' relapse, jiġifieri rridu nilqgħu wkoll għal dawk l-isfidi. Importanti, Brian, kif dejjem ngħid. Is-support qiegħed hemm, ejja nużaw is-support li tipprovdi s-soċjetà kemm professjonali, kemm tal-familja, kemm tal-ħbieb, u kemm jista' jkun nagħmlu ħilitna kollha biex ma nkomplux inkissru relazzjonijiet. Brian. Di mhijiex ħaġa li ssir millu mal-għada lanqas. Tajjeb, ġifieri kif qed tajjeb inti fl-aħħar mill-aħħar irid tkun il-persuna jrid jinbidel, irid jagħmel jiena nista' forsi nissuġġerilek, tajjeb, però b'semm nista' nasal. Tajjeb jiena nista' nkun qiegħed hemmhekk ngħidlek isma' jiena ħanimxi din it-triq miegħek, id miegħek, ħankun qiegħed hemmhekk miegħek, però fl-aħħar mill-aħħar ma tkun dik il-persuna li verament trid li tinbidel. Lum il-ġurnata hemm l-għajnuna, tajjeb, u hemm ħafna għajnuna. Forsi l-iktar parti diffiċli tkun sakemm inti
forsi tammetti miegħek innifsek li hemm problema u tmur għall-għajnuna. Forsi dik Iva, dawk huma l-aktar żewġ passi importanti u prekarji tista' tgħid fil-proċess, fil-bidu tal-proċess tal-kupru. Brian, il-fondazzjoni dejjem nirrepeti tipprovdi linja ta' support nazzjonali wieħed 777 mhux bil-fors inti tkun għaddej mill-vizzju tista' iċċempel iva jekk inti persuna tal-madwar u tixtieq ċertu tips, ċertu għajnuna, x'tista' tagħmel, x'ma tistax tagħmel. Dejjem nirrepeti, iċċempilx għall-maħbuba tiegħek meta l-maħbuba tiegħek mhux qed tammetti li għandha issue u li għandha bżonn is-support. Għax għal xejn ħasra. Ejja ngħinu f'ġewwa darna, ejja nitkellmu, ejja nissapportjaw u flimkien, importanti Brian, flimkien immorru nfittxu is-support. U hemmhekk meta jkun hemm laqda taħt is-saqaf ikun hemm laqda wkoll fil-proċess tal-kupru. Ngħidu anke biex anke nagħlqu biha wkoll mela hemm persuna anke qed issegwina bħalissa u għadu ma jafx jekkux in between id-delizzju u l-vizzju. Imma anke numru fejn jistgħu iċemplu, jistgħu wkoll jibqgħu anke anonimi. Sakemm qed tiċċempel biex tikseb iktar informazzjoni u anke jiggwidawk semmek tista' tibqa' anonimu. Ovvjament, jekk dan mbagħad ħajgħaddi żmien fejn ħadd intaqgħu u da ovvjament mbagħad ma. Imma l-bidu, jekk forsi għandek xi dubju, tajjeb, nibdew minn hemmhekk għaliex jekk għandek xi dubju. Hemm it-telefon, ċempel, hemm il-website ukoll, chatline, self-test, Brian, il-persuna trid issaqsi ċertu mistoqsijiet li ilha nnifisha. Isma' jiena għaddej mal-budget tiegħi finanzjarju jiena il-ħadd li għadda nsemmi ġurnata. Eżempju, żgarrajt fil-ħin domt aktar milli kien imissni, isma' qiegħed nagħti każ fuq il-post tax-xogħol jew moħħni f'dik il-famuża rebħa. It-tfal tiegħi qiegħed inqatta' ħin magħhom jew moħħni biex immur dak il-każino partikolari. Dawn huma kollha mistoqsijiet li tajjeb il-persuna issaqsi lilha nfisha. Kien grazzi ħafna anke ta' din l-informazzjoni għana jrid ikum sibna mqar persuna waħda, tajb irnexxinna mqar nagħmlu l-ġid il-persuna waħda diġà ikun anke biżżejjed għalina, però jiena nirringrazzjak kemm lilek kien kif ukoll anke lill-fondazzjoni kollha tal-ġid kbir li qed tagħmlu u iva hemm ħafna stejjer ta' suċċess. U ta' dan aħna nirringrazzjak għax minnalla anke kontu hemmhekk intom fejn anke sempliċement anke li smajtu l-persuna u anke kontu ta' gwida dik il-persuna, ovvjament għamiltu differenza f'ħajtu. Grazzi. Grazzi ħafna, għandna mrakom urrolu f'qasira ta' reklami ma'kom dat.